Żgħażagħ b'talent kbir. Dan kien kliem il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia hekk kif żar San Ġwann u ammira d-dedikazzjoni tat-dilettanti tal-wirjiet tal-ġimgħa l-kbira. Adrian Delia beda l-visti biż-żjara fil-Knisja ta' San Ġwann fejn kien hemm armat is-sepulkru. Wara kompla l-visti billi żar numru ta' wirjiet li hemm ġewwa San Ġwann stess. Xi ħaġa partikolari li kull wirja li żar kienet organizzata u armata miż-żgħażagħ bi stili differenti minn xulxin iżda b'ħafna dettalji għal kull statwa. Adrian Delia tkellem maż-żgħażagħ fejn qalulu li x-xogħol jibda minn ġimgħat u saħansitra xhur qabel. F'din l-aħħar ġimgħa il-volum u l-kwantità ta' postijiet li morna vari li rajna esibizzjonijiet, pageants kien impressjonanti, però tinduna ħaġa waħda biss. Kemm hu kbir il-volontarjat ġewwa pajjiżna, kemm hu kbir it-talent u kemm hu wiesa' u kemm hawn tfal, żgħażagħ, nies li sigħat, ġimgħat, xhur jippreparaw biex għal ftit ġranet biss juru dak illi jħobbu, dak li jemmnu fih, l-abbiltajiet tagħhom u fuq kull ktieb illi offrew li biex nikteb nota. Irringrazzjajt mhux biss għat-talent li hemm, imma l-imħabba u l-passjoni li jżommu l-fidi tagħna u t-tradizzjonijiet tagħna ħajjin. Sadattant għall-ewwel darba f'San Ġwann se jkun qed joħroġ lil xox tal-ewwel darba bil-purċissjoni tibda l-ħadd fil-5 ta' filgħaxija. Dan wara li l-ġimgħa l-istess lokalità żanżnet statwa ġdida tal-ħasil tar-riġlejn.